Dini okkażjoni oħra biex inkomplu nimbuttaw il-qoddim il-bidla li diġà bdejna fis-settur tal-kostruzzjoni. Hekk tenna fil-bidu tad-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela ftit tal-ħin wara li ngħata kopja tal-inkjesta pubblika dwar l-inċident fatali li seħħ f'Kordin nhar it-3 ta' Diċembru tal-2022 u li fih Jan Paul Sofija telef ħajtu. Diskors fejn il-Prim Ministru konferma l-impenn tiegħu tal-Gvern li jimplementa r-rakkomandazzjonijiet ta' din l-istess inkjesta u dan permezz ta' sottokumitat tal-Kabinett li ħabbar li se jkun ikkoordinat minn Glenn Mikallef li huwa l-kap tas-segretarjat fl-uffiċċju tiegħu stess. L-għan ta' da sottokumitat se jkun biex imexxi l-qudiem l-implementazzjoni u twettiq tar-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta Jan Paul Sofija. Dan hu mudell ta' ħidma illi diġà użajnieh qabel fil-fatt. Kien użat fil-pandemija, użajnieh ukoll fir-riformi illi għamilna fl-implementazzjoni tar-rapport li kellna dwar is-saltna ta' dritt, użajnieh ukoll biex ħriġna f'temp rekord mill-proċess ta' grey listing u għalhekk huwa mudell li ħadem u se nerġgħu inħadmuh. Il-Prim Ministru sostna li dan l-ewwel sinjal li se jibgħat il-Gvern biex il-bidliet li hemm bżonn jitwettqu malajr filwaqt li l-familja ta' Jan Paul Sofija wkoll tinżamm ġurnata flimkien mal-Parlament bl-implementazzjoni tar-rapport. Il-Prim Ministru reaġixxa wkoll għall-eżitu tal-inkjesta. Mal-ewwel indikazzjonijiet ukollu mill-ewwel qari li kelli tal-istess rapport ninnota kif il-bord tal-inkjesta fil-waqt li kien kritiku tal-mod kif saret l-allokazzjoni tal-art, fl-istess waqt sab li ma kienx hemm ness bejn l-allokazzjoni u l-inċident ta' 3 ta' Diċembru. Jitkellem ukoll u jenfasizza ħafna dwar il-ħtieġa ta' infurzar aktar robust u aktar koordinat u fil-waqt li r-rapport jirrikonoxxi l-bidliet illi diġà saru għamel ukoll id-39 rakkomandazzjoni tiegħu. Dwar dawn ir-rakkomandazzjonijiet il-Prim Ministru minnu fih ħabbar ukoll 5 inizjattivi li l-Gvern diġà beda jaħdem fuqhom u li se jingħataw priorità immedjata. L-ewwel li jkun hemm sistemi aħjar u aktar aċċessibbli biex l-argument taċ-ċittadini fuq nuqqas osservanza tar-regoli jasal b'mod effikaċi, taqsima ċentralizzata li tissorvelja l-infurzar fis-settur flimkien ma' ħolqien ta' helpline, liġi ġdida tal-OHSA li tirriforma l-aspett tas-saħħa u s-sigurtà sas-sajf li ġej, it-tneħħija ta' kull distinzjoni bejn bini standalone u bini ieħor u anke audit tal-proċessi tal-allokazzjoni tal-art biex jaġġorna fejn meħtieġ. Dr. Abela temm jgħid li brabta ma' dan is-settur sar ħafna, iżda baqa' ħafna x'isir favur industrija li taħdem bl-akbar rispett lejn iċ-ċittadini kollha tagħna u industrija li tħares is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema. Iva, irridu niskussjaw mentalità ta' 50 sena, però determinat illi wettquha. Kulħadd jista' jaħdem, però rridu naħdmu bi standard żola u b'regolamentazzjoni li jkunu jirrispettaw liċ-ċittadini kollha. Ir-rakkomandazzjonijiet huma pubbliċi, ir-rakkomandazzjonijiet huma ċari għal kulħadd u l-poplu issa se jkun jista' jiġġudikana fuq l-implementazzjoni ta' dak ir-rakkomandazzjonijiet.